fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu. Amen. Missierna li jinti fis-smewiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgħidu fl-art. Ħobsna ta' kuljum, għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Għati widen mulej Alla, nitolbuk bid-dmuħ f'għajnejna, nersqu lejk f'da żmien imqaddes tar-randan sobina u nidma. Int li tifli l-qalb tal-bniedem, taf kemm hi ħilitna dgħajfa. Jekk induru biex naqilgħu grazzja u maħfra taħtijietna. Dnibna ħafna jisobina minn kull ħażen li għamilna. Omu lej ħanin f'ġiħismek, qader aħfer lil min naqsek. Ejna nrażnu lil ġisimna f'dawn il-jiem b'takkis u ċaħda, sabiex ruħna wkoll tissaffa minn kull teba tal-imoddi. Trinita qaddisa u mbierka, Alla wieħed tina l-grazzja li b'mejjer sħaħ u tajba niġbru frott kotran ta' ħajja. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. F'dawn l-eżerċizzi tar-randan qiegħed nagħti ħafna enfasi li rrieda Alla fil-ħajja tagħna jekk inħaddmuha, jekk inħalluha taħdem kif tajjilna Alla u ma nirreżistuwiex u ma nipprovawx nuru kemm aħna nifhmu iktar minn Alla, din ir-rieda Alla nixtieqha tasal fil-ħajja tagħna l-koll, tiegħi u tagħkom. Il għaliex li tagħmel ir-rieda Alla tfisser iżżomm l-ordni illi Alla għamel, mhux biss fil-ħolqien, imma anke fl-armonija tal-ħajja tagħna. Il-ħajja tagħna m'għandix stunaturi, Alla għamilha armonjuża, sabiħa. Bil-maltemp, bil-bnazzi, bix-xemx, bix-xita, żewaqilna biex aħna ma nidrawx dejjem fix-xemx. U ma nidrawx dejjem fix-xita. Imma għandna dawk il-momenti fejn meta ikun hemm ix-xemx ngħidu imma għandna bżonn ta' ftit ilma. U meta jkollna bżonn jagħtina dak li għandna bżonn. Tkellimna ħafna fuq din ir-rieda Alla. U provajna narawha mhux biss fl-affarijiet ideali kif ħalaqhom Alla. Fi żwieġ ideali ta' Adam u Eva. Fil-koppja ideali ta' Abraham u Sara. Fi żwieġ daqsxejn kombattut fil-ħajja ta' Isaac u Rebekka. Ir-rieda Alla ħadmet b'mod differenti. Aħna naħsbu li jittajjeb huwa l-ideal. Alla jaħseb mod ieħor. Kif titkun Alla biex tkun taf? Tkisser moħħok kemm tkisser moħħok biex tkun taf x'inhi l-verità li qed wassallek id-dinja, li qed iwassallek moħħok, li qed iwasslulek anke l-orrif ta' żmienek, tasal biex tifhimhom. Imma li jrid iwassallek Alla. Inti rid ikollok l-għarfien ta' Alla permezz tal-kelma tiegħu. Jekk jiena nkun imdorri, nixtar, naqra u naħseb qabel ma niddeċiedi, qabel ma nuri kemm naf jien, inħalli lil Alla jaħdem. U jaħdem anke f'toroq illi huma diffiċli biex nifhimhom jien. Għax jiena m'iniex Alla, kreatura, u allura limitat ħafna. Jekk inħalli lil Alla nibda ninduna li l-istorja dejjem tagħti raġun lil Alla.
Anka l-istorja tiegħi personali. Fil-moment li nkun qiegħed inġarrab stejjer, inġarrab diffikultajiet, inġarrab nuqqas ta' ftehim, dak il-ħin jiena ma nifhimx. Imma jgħaddi ż-żmien u l-istorja tgħallimni u tgħidli kemm kellu raġun Alla jgħaddik minn din it-triq. Kemm kellu raġun Alla jlaqqak ma' dan ir-raġel, ma' din li llum hija l-mara tiegħek. U n-nisrani huwa propju dak li qudiem din ir-rieda ta' Alla ma jirreżistix, tkellem u lej għax il-qaddej tiegħek qed jisimgħek. Naf li se tgħidli affarijiet li ma naqbilx magħhom, naf li ħadd issuġġerili affarijiet li jiena ħansib diffikultà li nwettaqhom, però nemmen li jekk inti tridni nagħmel hekk, sattini l-għajnuna biex inwettaq dak li trid int fil-ħajja tiegħi u anke fil-ħajja taż-żwieġ tiegħi. Jekk jiena nirreżisti r-rieda t'Alla, allura qed nistieden il-gwaj. Allura qiegħed inħarbat kollox. Inħarbat l-ideali li Alla l-imbierek qiegħed jinqeda bihom, għax kienu koll ideal iż-żwieġ ta' Iżak u Rebekka. Avolja kien żwieġ mimli diffikultajiet. Kien iż-żwieġ ideali, mhux għalija jew għalik, imma l-Iżak u għal Rebekka. U dan kien jafu Alla fil-pjan tiegħu. Kif sejrin naraw illum, żwieġ imħarba tal-aħħar, żwieġ mimli tensjonijiet, żwieġ mimli biża' u ġiri l-innulawn, stabilità ta' xejn, imma Alla qiegħed jaħdem id-disien tiegħu. Alla għandu bizzilla b'ħafna ċombini, tafu x'inhu ma ċombini, U qiegħed jaħdimha u jħabbat iċ-ċombini flimkien u jgerfex la u jgerfex lin, u fl-aħħar tara id-disien kollu ħireġ ta' din il-bizzilla fuq it-tambur. U tgħid kos, hekk jaħdem Alla. Sejrin naraw iż-żwieġ ta' Ġakob ma' Rakele. U tgħid imma Alla jaf x'inhu jagħmel. Imma possibbli li Alla jgħaddi minn dawn it-toroq mimli jinstroffi, mimli jimmibeda, kulħadd jiġri biex joqtol wieħed lil ieħor, kulħadd jar kif se jiġġagbina u jisraq lil ħuħ fil-wirt u tiġi tgħidli li Alla jbierku lil Ġakob. Il-pjanijiet tiegħu ma nifhmuhomx. Alla minn għandna kull ma jrid kelma waħda biss. Illi jiena mbaxxi rasi. Ma nistax nifhmek, imma li qed tgħidli jint nagħmel dak li qed tgħidli. U dan huwa n-nisrani kif sejrin naraw anke illum min hu il-veru nisrani. X'tgħidilna l-kelma t'Alla? Imma anke dik il-kelma t'Alla li qegħdin iwasslulna ir-rajja spiritwali tagħna, l-isfijiet. Provajna nitbedu mir-rieda t'Alla u jekk inħarsu ftit madwarna, nindunaw li l-Alla ħarbatnilu mhux biss il-pjan tiegħu għax Alla kollox għamel bil-ħsieb, kollox għamel sewwa u kollox għamel bi pjan, mhux biss ħarbatnilu l-pjan tiegħu, imma ħarbatnilu anke dal-ambjent fejn aħna qegħdin ngħixu. Fortunatament il-mexxejja tal-pajjiż ħasbulna l-liġijiet biex mhux inżommu d-dar tagħna biss nadifa, imma għandna nżommu anke l-ambjent ta' madwarna nadif. Jekk jiena għandi l-kelb u waslet is-sija tiegħu il-kelb, ma naħorġux barra għax ta' barra u tal-oħrajn u tiegħi u tiegħi.
barra għandi nżommu nadif, daqs kemm għandi nżomm nadif id-dar tiegħi. U allura il-gvernijiet joħorġu liġijiet biex id-diżordni li aħna gbirna fiha għax kull min ma jagħmilx ir-rida talla qiegħed f'diżordni, almenu jkun hemm xi ħadd li jżomm li ftit ir-regni. Mhux inħalli lil kulħadd jagħmel li jridu id-dar tagħhom xummiema u barra t-triq miżbla. Huma affarijiet tajbin dawn. Bħalma huma affarijiet tajbin meta l-mexxejja tagħna jieħdu ħsiebna u jipprovdulna il-ħobżna ta' kuljum. Jipprovdulna il-mezzi biex inżommu ruħna f'saħħitna, mediċini, allowances, hija barka kbira. U dan il-għaliex jekk kieku ma jitkellmux huma għalina, id-dinja hija mobbija bnies egoisti illi kulħadd taqabbel fejn jaqbel lilu. Illi jekk jiena orrajt jien, x'interessani minnek? Il-bniedem fid-dnub iqabbel skont ma jgħidlu il-qafas ta' moħħu. Dak illi forsi ma ħadniex ħsieb la aħna u laqas il-mexxejja tagħna hija fuq xi ħaġa li hija sensibbli ħafna u sensittiva ħafna. Illi fil-waqt illi jingħal l-ambjent u għas-saħħa u l-ħobs ta' kuljum hemm liġijiet li qed jipproteġuni bħala ċittadin. U dan grazzi anke għal mexxejja għaqlin tagħna. Però ma kinux daqshekk biżżejjed għaqlin li jħarsuli l-valur tal-familja u taż-żwieġ l-iktar ixju sensibbli u sensittiva illi jista' jkollu l-bniedem għax tħarbat familja, tkisser familja, tfisser tkissirt soċjetà. Billi taħsib li għal-pappa ta' kuljum, billi taħsib li biex jiena ma nimraċ u jekk nimrat għandi r-rimedju, jien jekk qed titħarbat li l-familja, jekk qed jitkissir li żwieġ, jien għandi bżonn ta' liġijiet li jħarsuli l-permanenza ta' żwieġ. Mhux it-tkissir ta' żwieġ, il-permanenza ta' żwieġ. Aħna tkellimna f'dawn il-ġranet permezz ta' dawn il-koppji bibliċi. Alla jaħdem bil-mod tiegħu, bil-pjanijiet tiegħu. Però dejjem kien hemm kodiċi, liġi illi tħarishom mid-gerfix kollu li kien hemm minn madwarhom. U tkellimna li żwieġ la hija xi ħaġa tal-gvernijiet u lanqas hija xi ħaġa tar-reliġjon. Iż-żwieġ barra li huwa dritt naturali huwa mħares ukoll mill-liġi naturali tal-bniedem. Indipendentement jekk intix nisrani, Musulman jew ma nafxiex. Inti tħoss li meta intina qatt ma mara, intina qatt ma raġel u għedtu l-xulxin li tkunu ta' xulxin, intom dan għamiltuh għax hemm liġi fin-natura tal-bniedem li jekk jiena qiegħed ma' mara inkun fidil magħha. U mhux sakemm tagħlaq it-30, 40, 50 u 60 sena, imma nibqa' magħha anke meta tixieħ, anke meta jiblieħ. Għax aħna ħadna li ridna ma' xulxin u għexna fl-imkien u issa wasal il-moment li inti tieħu ħsiebi jew jiena nieħu ħsiebek. U din hija liġi il-fuq mill-liġijiet ċivili u il-fuq mill-liġijiet ekklesjastiċi tal-Knisja. Din hija liġi qiegħda fil-bniedem. U allura huwa fid-dmir kwalunkwe leġislatur, kwalinkwe mexxej ta' poplu illi qabel ma joħod li ħsieb tal-ħobs u tal-mediċina, joħod li ħsieb tal-iktar ħaġa għażiża li għandi, tal-familja,
taż-żwieġ tiegħi. Għaliex min natura tiegħu il-bniedem la darba ħarbat l-ordni ideali li ħala Alla, il-bniedem qed ikollu din id-diffikultà. Illi ma naqblux flimkien, x'ħan għamlu aħna? Ħanibqgħu niġġieldu flimkien, ħanibqgħu qisna kelbu qattus flimkien, ħanaraw daqsxejn kif nirrimedjawha il-problema. Għax faċli illi jiena mmur għand it-tabib u ngħidu kemm għandi idejja tuġani, kemm għandi idejja ejja l-xahar li ġej, għadha tuġani, u dawn il-pinnoli għadha tuġani. Ibni, trid ma tibqax tuġak? Għajdli dot, mhux għalhekk qed niġi għandek, ħanaqtawha. Taqtaħħa. Tajba l-istorja. Inti jekk għandi problema, ħaniprova inkisser iktar milli il-problema. Ħanaraw, ħanidħlu iktar fil-font, ħansibu studji iktar, ħalli naraw jekk hemmx rimedju. Sabu rimedju jidiraw fil-qamar u jibqgħu hemm fuq. Sakemm xebgħu u reġgħu ġew lura. Ma jsibux irkabtu li jekk kienu żewġi maħniex qegħdin niftehmu, jekk aħna maħniex on the same wavelength flimkien, ma nsibux rimedju. U jrid ikun hemm irrieda tajba minn naħa tagħna, għaliex jekk aħna ma nimxux fuq ir-rieda t'Alla u ma noqogħdux inħarsu lejn nazzjonijiet u lejn popli oħrajn, kulħadd jagħmel li jidhirlu hu. Min jiżra l-ġiżimin sa jaħsad, imma min żara xewk ħasad u qed jaħsad. Aħna li interessana u miż-żwieġ tiegħi u mill-ħajja ta' wliedna. Għax il-bniedem qatt m'għandu jħares lejn il-mera u jgħid jiena qiegħed sewwa u allura jiena ħanagħmel l-għażla tiegħi minħabba dik il-koppja li għaddejja minn diffikultà, dak iż-żwieġ li għaddej minn problemi. Bil-mod. Għax hemm wliedna. Hemm wliedna. Il-problema illi qiegħda taħraq ħafna f'pajjiżna tista' tkun problema tiegħi ngħid jiena tiegħi mhijiex problema verament. Imma jiena għandi oħti ma nafx kif inhi, jiena hija taf kemm qed ibati, jiena ommi qiegħda fuq il-pinnoli il għaliex il-familja tagħna minn erba' tnejn minna qegħdin kif Alla jridhom. Aħna rridu naħsbu mhux biss għal dak illi llum huwa komdu tajjeb għalija. Meta l-gvernijiet joħorġu liġijiet ħalli nħarsu l-ambjent u hekk għandu jkun, mhux qed jagħmluh għalina. Jiena billi fir-roundabout ikun hemm il-fjuri sbieħ koloriti, nieħu pjaċir inkun għaddej mill-karozza. Imma l-ossiġenu li qegħdin jagħtu qed jagħtuh liż-żgħar għax jien issa bloqt. Bleta li konna, ġifieri mhux ħanibqgħu nieħdu l-ossiġnu ta' meta konna noħduh meta konna għadna żgħar. Imma għandna naħsbu anke f'dawk illi huma ġejjin warajna. Illi jekk jitilgħu b'mentalità illi jiena jekk fi żwieġ tiegħi għax din il-problema mhux għax jidħlu liġijiet oħrajn. Imma il-problema hi illi żgħażagħ tal-lum tant huma diżorjentati bis-soċjetà li aħna fiha. Illi jidħlulek anke b'din id-dispożizzjoni, jiena flok niżżewweġ ma nistax impoġġi, u żgur li tista' tpoġġi. Ġiblu siġġu. Mela le ma tistax tpoġġi, u żgur li tista'. Mela le. Imbagħad jinqalgħu il-problemi, għandhom żewġ titfal, inqalgħu il-problemi, sab waħda ma nafx minn fejn ġejja. U telaq il-dik b'żewġ titfal u l-oħra tapplikalek għas-social services. Għax għandha l-problema issa li telaqa mhux ir-raġel, il-ħabib. U niġu fi problemi soċjali, ma mhux ħabba l-problemi soċjali, għaliex min ikisser l-ordni li jagħmel Alla ħajbati kulħadd. Bħalma id-dnub ta' Adam u Eva batejna bih aħna innoċentement, ara jien x'għandix naqsam ma' Adam u Eva, għamlu x'għamlu. Imma qegħdin imbatuh. U se jbatuh anke
dawk li ġejjin warajna. Barra l-konsegwenzi nibdew induquhom aħna wkoll. Għalhekk għandna noqogħdu attenti qabel ma aħna ngħidu żwieġ mela billi tajt il-Knisja permanenti għal dejjem. Għal dejjem dak spiċċa kollox għanqbut, antik dak. Ejwa antik. Ejwa antik. Id-dottur tal-Knisja Sant Wistin imur jagħtina indikazzjoni ta' żwieġ illi ż-żwieġ isir għal 3 raġunijiet li huma importanti għas-soċjetà. 2 jiżżewġu biex ikollhom it-tfal u jedukawhom u allura jagħmlu minnhom ċittadini. Però jekk ma jkunx hemm tfal, m'hemmx problema. M'hemmx problema. L-importanti però li inti tħall ta' żwieġ b'dan il-fini li intom tixtiequ tfal. Jekk intom tidħlu bil-fema li tfal ma tridux miż-żwieġ tagħkom, dak iż-żwieġ ma jgħodx. Jien qed ngħid bħala sagrament. Hemm ġid ieħor. Sant Wistin imur jgħid li meta 2 jiżżewġu sa jiżżewġu mhux għal konvenjenza biex ninqeda bik u tinqeda bija. Imma sa niżżewġu għal dejjem għal ġid ta' xulxin. Għal ġid ta' xulxin. Mena jiena ma żżewweġt biex jiena inkun moqdi, biex jiena għandi min nisajjalli u jaħsilli, biex jiena għandi min iġib li ċek fl-aħħar tal-ġimgħa, biex jiena għandi spalla ta' raġel u allura jiena minix imwarba. It-tieni ħaġa hija għal ġid ta' dawk li se jiżżewġu. Mena jekk xi ħadd minn dawk li se jiżżewweġ għandu xi fehma oħra fil-kaxxa ta' moħħu illi jgħidlek jiena iż-żwieġ tiegħi kien minħabba dan l-iskopijiet. Jien mhux għal ġid tagħha, jien mhux għal ġid tiegħu. Imma missiera jeddidni illi jaqtali rasi barra jekk ma niżżewwiġix it-tifla wara li għandna din it-tarbija issa. U bżajt u żżewwiġta. Jekk ma jkunx hemm dan il-għan, dan l-iskop li jien niżżewweġ għal ġid ta' xulxin biex il-ħajja tagħna tkun ħafna iktar feliċi milli hi meta nkunu weħidna, allura jekk ma jkunx hemm dan l-iskop, dan iż-żwieġ ma jkunx jgħod fil-Knisja qed ngħid. Hemm l-istorja tal-permanenza. Jiġifieri li kull koppja li tiżżewweġ imur jgħid id-duttur tal-Knisja, Sant Wistin, meta tiżżewweġ irid ikollha l-fehma li aħna żżewwiġna għal dejjem. U jagħti raġunijiet Sant Wistin. Mhux fer illi 2 jiżżewġu jagħtu xbubithom u l-età ġovanili tagħhom u l-enerġija kollha tagħhom bil-ħidma kollha li jagħmlu kollha flimkien biex imbagħad meta jixieħu u jibda jbeżlaq u jibda imbagħad tgħidlu sabiħ, tgħidlu issa ħammur insib wieħed daqsxejn iktar dritt minnek ta'. Jew inkella meta hi ma nafx ġarala qabad d-dimensja iktar għandha bżonn tal-għajnuna tiegħek, sewwa tgħidilha int għandek bżonn nerba' miegħek mhux lili. Allura hija inħallaslek kemm trid int imma basta tħallini bi kwieti. Sewwa qiegħda l-istorja. Sewwa qiegħda l-istorja. Allura Sant Wistin imur jgħidilna li dawn it-3 affarijiet it-tfal u t-trobbija tagħhom u l-edukazzjoni tagħhom. Il-ġid tal-koppja li wieħed ifittex il-ġid tal-ieħor u sal-aħħar nifs ta' ħajjithom jibqgħu jgħinu lil xulxin
u li żwieġ ta' bejniethom irid ikun għal dejjem, dan qala Sant'Ustin. Però tant kien jaf x'inhu jgħid Sant'Ustin. Il-liġijiet kollha li ġew, il-kodiċijiet kollha li ġew, ċivili, mhux ekklesjastiċi, ċivili, kollha ħadmu fuq dawn it-tlet affarijiet li jgħidulhom. It-tlet bil-Latin jgħidulhom triabona, it-tlet affarijiet li huma tajbin għas-soċjetà u għall-bniedem. Illi anka stati illi ma jħaddnux ir-reliġjon nisranija użawhom fil-kodiċijiet tagħhom. Li dawn huma l-iktar tliet affarijiet li jistgħu jagħmlu ġid fis-soċjetà. U allura mhux bil-fors jekk tara stati li qed jagħmlu minn kollox biex jiddefendu dawn it-tlieta, ħalli għalih il-bniedem mbagħad jagħmel ta' rasu. Ħalli għalih mbagħad il-bniedem jħarbat anke dawn l-ideali kollha li jistgħu waslu għal veru feliċità, għal vera kuntentezza. Allura mhux bir-raġun kollu li l-Knisja tagħmel minn kollox biex tiddefendi dawn il-valuri. Għax jekk oġġett jitlef il-valur tiegħu biex sa terġa' tiksbu, biex sa terġa' ġġibu. U meta jibda jintilef il-valur, id-djamant l-ewwel ma jibqax il-leq, u mbagħad titraskuraħ u jixxellef, u mbagħad titraskuraħ u jinqasam. Allura inti mhux ħajbqalek dan id-djamant sabiħ. Meta tibda tnaqqar il-ħajja tal-familja u tibda tnaqqar il-valur ta' żwieġ, u mbagħad flimkien jibdew jitnaqqru il-valuri l-oħrajn kollha waħda wara l-oħra li wieħed m'għandux ċans jieħu ħsieb l-ieħor u nidħlu f'ħafna kobob imħabblin illi aħna żgur mhux se nsibu rkabtu tagħhom, imma msejken dawk il-mexxejja tal-popli li jsibu ruhom quddiem dawn id-diffikultajiet imsieken. U t-torta min ikun quddiem Alla dejjem ngħidu ħtija tiegħi u bl-akbar ħtija tiegħi. Għax ma kellix kuraġġ meta jkun il-mument li iva tiegħi jew il-le tiegħi u rejtu pubblikament. Walla l-imbirek dan li jrid minn għandna. Għaliex il-familja ħafna drabi aħna ngħidu imma kif ma nibqgħux niftehmu, konna tant ninħabbu. Il-familja tikkonsisti f'relazzjoni bejn żewġ kreaturi bil-moħħ tagħhom, bit-trobbija tagħhom, bl-edukazzjoni u l-valuri li xorbu. U aħna qatt ma nibqgħu l-istess. Aħna dejjem qegħdin f'dinamiżmu kontinwu, tibdil kontinwu f'ħafna affarijiet. Il-bniedem meta jkun għadu daqsxejn ta' tfajjel, differenti minn meta jkun adolescenti, meta jkun żagħżugħ, meta beda l-ewwel snin ta' żwieġ, meta beda bdew deħlin it-tfal imbagħad fil-ħajja miż-żewġa tiegħu. Jibda jinduna illi qed jimmatura iktar, qiegħed jara u japprezza il-valuri tal-ħajja ħafna iktar minn qabel. Imma nkunu sejrin għall-ar minn x'imkien ieħor imbagħad. Għaliex in-natura umana hija mweġġa, feruta bid-dnub. Id-dnub iġalek tkun egoist. U dan anke rajnieh meta aħna semmejna l-istorja ta' din il-mara Samaritana. Miskina ngħidilha jien. Għaliex ma kellix dawl biex tfittex il-verità. Imma l-ewwel sofrun li sabet qabdet miegħu u werqet. Sabet it-tieni wieħed u werqet. Xtaqet min iħobba. Xtaqet tkun taf imma x'ħanaqbad nagħmel bil-ħajja tiegħi. X'deċiżjoni sa nieħu fil-ħajja tiegħi. Ma jkun hawn ħadd li jipprova jiftaħ li għajnejja. Walla jisma' dejjem il-karba tal-kreatura tiegħu. Alla għalhekk bagħat il-Ġesu Kristu fil-ħajja tagħna. Kif bagħtu anke fil-ħajja ta' din is-Samaritana. Illi meta għamlet dan il-proċess, li fil-li qed tara lil dan ir-raġel ludi li qed jitloba l-ilma. Imbagħad jibda jurija fuq il-ħajja tagħha
u tgħidlek dan differenti, dan rabbi differenti mill-oħrajn. L-oħrajn ħadd ma qalli xejn. U tibda tinduna li hu profeta, sa waslet biex tgħid li hu l-Messija, mela inti l-Kristu, jiena hu Alla li qed inkellmek. Wassala għad-dawl, wassala għall-verità, u hemm ħadet deċiżjoni fil-ħajja tagħha. Saret waħda mill-iktar dixxipli akkaniti ta' Ġesu, f'post mimli pagani, f'post li kienu edewwa ħarxa tal-Lut ġewwa Samarija fir-raħal xkejken ta' Sikar. U meta ħadet din id-deċiżjoni jgħidu x'jgħidu n-nies ma jinteressanix. Is-Sammaritana titlaq il-qolla tal-ilma hemmhekk, il-ġarra tal-ilma hemmhekk u tmur tiġri f'Sikar u tħabbat il-bibien lil dawk in-nies li dejjem beżat minnhom, li dejjem evitat il-ħarsa tagħhom għax kollha kienu jiġġudikawha peress li kienet prostituta. Tmur tħabtilhom. Sibt il-Messija, oħorġu, Sikar kollu ħareġ ħdejn il-bir ta' Ġakob. U n-nies jgħidula. Aħna jemminna għaxettana inti b'dan il-Messija. Issa qed naraw b'għajnejna. Ġejna hawn u qed narawh. Il-kliem tiegħu mhumiex il-kliem illi jgħidu r-rabbini l-oħrajn Lut. Dan għandu kliem differenti. L-isfijiet tagħna fil-pastorali ta' din is-sena tar-Randan imorru jgħidulna li aħna bħala nsara għandna nkunu persuni li jieħdu deċiżjoni fil-ħajja tagħhom. Deċiżjoni li jimxu wara l-mulej Ġesu. Tkun nisrani qed jgħidulna hija xi ħaġa serja. Bħalma jiena sibt xogħol u ħanħalli kollox biex dan ix-xogħol iżommni hu u nżommu jien ħanbiddel l-armonija anke tal-ħajja tiegħi. Jekk jgħidi inti fis-sitta tkun hawn fil-post tax-xogħol. Jekk jiena mdorri norqod sa 8, irrid inbiddilha din ir-rotta jien. U ngħid jien fis-sitta irid inkun fuq il-lan tax-xogħol. Inkella jparprun il-barra. Hija deċiżjoni tan-nisrani li jgħid jien mela la jien nisrani ta' veru irrid nimxi wara l-mulej Ġesu. U timxi warajh ma jfissirx li tmur fil-purċissjoni ta' Kristu jew tar-Redentur jew tad-Doluri u tgħid jiena mhux wara l-mulej miexi. Timxi warajh tfisser illi mena jien il-ħsibijiet tiegħi irid noqgħod attent. Jiena ma nistax inħalli ħsibijiet illi li ibarruni minn Alla, ibeduni minnu. Jien ma nistax nuża diskors illi iħammeċ l-isem tiegħi bħala dixxiplu ta' Ġesu għax jien nisrani. Mela anke fuq ix-xogħol irid ikolli l-kuraġġ illi jiena anke jekk ma nikkoreġix lill-oħrajn ma noqgħod fommi siket. U x'inċarrad ħalli naqbel magħhom, ħalli nurihom illi jiena bħalhom, jien bħalek naħseb uħud minnhom ma jgħidux illi bħalhom jaħsbuha, imma bid-daħqa tagħhom u bit-tabtiba fuq darhom, qed taqbel magħhom skużi. Għalunna anke fil-pastorali kemm sabiħa. Disgrazzjatament li tinqara darba fil-knejjes u daqshekk u min jafx nagħmlu bihom imbagħad dawn il-karti fejn hemm dan il-mit ludeb li qegħdin ituna ir-rajja spiritwali għall-pastorali qiegħed ngħid. Kemm sabiħa wieħed jistudja ftit. Imma jgħidilna r-raġel ma jrix jirredikola l-mara tiegħu. Il-firdiet minn fejn jibdew, propri jibdew minn dawn l-iktar affarijiet elementari. Li jien tant inħobba li jekk ħadd ieħor irid iwaqqgħad ċajt lil martu, jien ma nkunx bħalu ħamallu, skużawni. Imma jien nibżalija l-mara tiegħi. Anke jekk il-sina twil, anke jekk ma nafx tagħmel li d-dar, imma dik ġismi. Aħna ħaġa waħda, gwaj minn imissiel lil din il-mara tiegħi, lil dan ir-raġel tiegħi,
U anke jekk tkun ommok stess, mara kif titkellem fuq żewġi, għax dak żewġi. Inti tħalli lil missierek u lil ommok, qallu lil Adam. Mela inti il-kurdun taż-żokra tiegħek tajtu m'għadux iktar ommok u missierek issa żewġek, issa martek, issa ntrabattu flimkien u ħadd ma jħolkom. U flimkien tagħmlu din l-avventura. Avventura li mhux dejjem tkun wartu żgħar u mhux se tibqa' din l-avventura bħalma twildet. Il-ġebel sabiħ kemm hu sabiħ, maż-żmien aħna għandna dan it-torrija warajna, maż-żmien jittiekel ukoll. Jittiekel. Jittiekel anke l-ħadejt. Jitmermer il-ħadejt. Ir-relazzjoni ta' bejnietna ma tbatix biex iżżomm fuq saqajja u żgur li tbati. Aħna bnedmin. U jekk jiena ħarira bilanċjat, żewġi jistgħu ma jkunx bilanċjat, imma ma jfissirx li għax mhux bilanċjat, allura nibdew nitbedu minn xulxin. Ma nkunux sensibbli għal xulxin. U din kienet l-istorja tal-koppja illi l-lejla nixtieq nipproponi. Il-koppja ta' Ġakob u ta' Rakele. Ġakob kien it-tifel ta' Isaac u ta' Rebekka. Isaac u Rebekka kellhom żewġ tfal. Eżaw li kien il-kbir u Ġakob li kien iż-żgħir. Min dawn iż-żewġ tfal, Rebekka l-om xeħtet għajnejha fuq iċkejken. Iċkejken kien Ġakob, kien karattru kwiet, kien karattru dejjem miġbur id-dar. Tiftakru l-bieraħ xatna fuq Isaac. Ġibet in-naħa ta' missieru. Dejjem madju l-ommu. Dejjem jgħin lill-ommu. Dejjem qiegħed id-dar u kull ħaġa li għandhom bżonnhom u missieru Ġakob. Mela fejn kien ikun Eżaw? Eżaw kien bniedem avventuruż. Kien bniedem li imur għal kaċċa u jagħmel ġranet sħaħ jiġri lil lawn għal kaċċa, kuntent li ġab il-priża tiegħu id-dar u sajruha. Imma tfittxu kemm tfittxu lil Eżaw ma ssibux. Jekk ikollok bżonn tal-għajnuna, m'hemmx ċans li ssib il-Eżaw id-dar. Issib il-Ġakob imma mhux il-Eżaw. Allura xi ftit jewwies din l-om Rebekka inġibdet ħafna lejn iċkejken, lejn Ġakob. Isaac beda jixjieħ u tilef id-dawl ta' għajnejh. Darba fost l-oħrajn, Ġakob lill-ommu għalilha ma kemm nixtieq nieħu l-barka ta' missieri. Il-familja Ludija kienet tagħti il-primogenitura li t-tifel il-kbir net kienet ittieħ barka speċjali min naħa tal-missier u din il-barka ma kienx tfisser f'isem tal-missier tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Dik il-barka kienet tfisser mitqlu deb li l-wirt kollu tal-missier jaqa' fuq il-primogenitura. Ġifieri bidritt il-primogenitura kellha taqa' fuq Eżaw li hu l-kbir. U Eżaw kien moħħu mistrieħ li dik ħadd mhu se joħodilu. Mentri Ġakob li anke l-isem tiegħu ifisser il-qarrieq. Il-qarrieq kieku kontaw biex forsi kont ngħidha daqsxejn blawxi. Dan indies ma' ommu ma' kif nagħmel jien biex ikolli ftit mill-wirt ta' missierek? Ibni qaltlu kollu se jkun tiegħek dan il-wirt, aħdem il-parti. Missieru kien ama Isaac. U darba fost l-oħrajn saret taf li Eżaw se jitlaq għal kaċċa u se jdum ġimgħa
sħiħa barra u qalet issu l-mument u labet il-logħba l-karta tagħha. Iżak qaltlu, ma taħsibx li wasal il-mument illi inti tagħti l-barka tiegħek lil Eżaw? Ejwa, hekk nagħmlu. Tinsewx Iżak il-karattru tiegħu. Ejwa hekk nagħmlu kif qed tgħid inti. Mela ħa ngħidlek x'nagħmlu issa l-ofsinhar. Nġiblek it-tifel, il-Ġakob, u għatih il-barka. U l-Ġakob qaltlu wara ma titkellimx. Inti ppreżenta ruħek idejn missierek, libsitu ftit xar tal-gidi ma jdejh il għaliex Eżaw kien muswaf, kellu ħafna suf. Allura Iżak alla inti matli xilli Eżaw kellu jmur għal-kaċċa, dog ġie. Walla jien edam dawn l-affarijiet dal-manuvri. Kultant hekk ngħid meta nkun qed naqra l-Bibja ma kif Alla jħawwat il-moħħ tal-bniedem xkejken. U ġabet lil dan Ġakob u l-ewwel ħaġa li qallu Iżak missieru ġib idek la u ħanara u l-om ħasbitlu għal kollox. Kienet libsitu din u taħli sem. Għallu minn idejk jider li inti Eżaw, pero ma għandikx ir-rieħa tal-annimali. Għallu inti sattijielu l-barka jew inti sattijielu ħatoqgħod ġejb il-prietki. Ejja ħantik il-barka u taħ il-barka. U minn dakinhar inħoloq inkwiet kbir f'din il-familja. Iżak miet, ġie lura wara ġimgħa u sar jaf mill-qaddejja illi ħuh Ġakob seraqlu l-prima ġenitura. U allura il-wirt kollu ta' missieru jaqa' fuq Ġakob. Ommu qaltlu aħrab, hawnhekk m'għandikx x'tagħmel iktar, aħrab sakemm jikkalma ħuk. U ħuh ma kkalma qatt rid akkosta kollox joqtlu lil Ġakob u għamel 20 sena jiġġerra l-innu lawn sakemm sab ruħ twajba ġewwa l-Mesopotamja u stabbilixxa ruħu hemmhekk fil-Mesopotamja. Fil-Mesopotamja sab mara illi ħagrazzja magħha u rrid jiżżewwiġha. Missier il-mara kellu iktar bniet u kellu waħda minnhom ma seta' jżewwiġha b'xejn. Lija kien jisimha. U dan ir-raġel qal lil Ġakob jekk inti tittiżewweġ lil din li Rakel trid tagħmel 7 snin xogħol b'xejn miegħi. Qallu nagħmel basta tieli. U jagħmel 7 snin xogħol. U kien ikollhom ritwal liturġija fejn huma qabel ma jiżżewġuha lil din it-tfajla ma jarawix. Il-missier ħaddem moħħu illi flok ippreżentalu lil Rakel ippreżentalu lil Lija biex kellu balla fuq l-istonku u ħeles minnha. U Ġakob iżżewweġ lil din Lija. Meta nduna l-għada filgħodu illi dik mhix Rakel, qallu inti labtni, qallu ma tarax, qallu mena jiena din ħantijielek b'7 snin biss. Inti tittamel 7 snin oħra biex intielek b'martek il-din. Imma ma setax jinħal mill-ewwel waħda. U kien hemm il-liġi li tajt illi ludi jista' jżomm żewġ nisa. Dak iż-żmien kienu għadhom fil-bidu dak iż-żmien. U allura għamel 7 snin oħra jaħdem 14-il sena biex iżżewweġ lil din Rakel. Kien iħobba mħabba tal-ġen lil Rakel, però kellu l-oħra wkoll. Kien hemm problema illi Lija bdiet tittieħ tifel kull sena, tifel kull sena, tifel kull sena. U din Rakel ma setax ikollha tfal. L-sin ħażin ta' Lija wasal biex kien iweġġa kontinwament lil din oħta għax kienu waħwa, Lija u Rakel kienu waħwa. Iweġġa bil-sina għax ma setax ikollha tfal. U din Rakel tant kienet tikbi, tant kienet tiggranfa ma' Ġakob,
u tant kienet tgħidlu nitilqu minn hawnhekk ma setax jitlaq għaliex dik il-mara tiegħu bħalma kienet l-oħra l-mara tiegħu kien hemm 9 titfal, 10 titfal minn naħa tal-Lija sakemm wara ħafna talb ta' Ġakob u ta' Rakel. Din Rakel kellha l-ewwel tarbija lil Ġuseppi. Imbagħad meta kien ħajkollha t-tieni waħda lil Benjamin waqt li qiegħda teħles mietet waqt il-ħlas. Rakel. Però laħqet weldet lil Benjamin. U allura Ġakob kellu 10 titfal mill-Lija u 2 titfal Ġuseppi u Benjamin min-naħa ta' Rakel. Il-firda li kien hemm bejn l-aħwa, il-ġlied li kien hemm bejn l-aħwa għamlu l-ħajja ta' Ġakob infern. Jiġifieri dan bil-qerq tiegħu l-ewwel maħuh għamel 20 sena jiġġerra l-innu lawna. Imbagħad meta ħaseb li sab xortieħ għax se jiżżewweġ sab raġel li qarraq bih u taħ mara boħra u meta jiżżewweġ bdew jiġildu flimkien dawn iż-żewġ nisa. Ma tkunx tista' ssib il-kaptu ta' waħda, aħseb wara 2. Tistgħu timmaġinaw kif kien perżuta bejniethom Ġakob. Imma Alla ħabbu lil Ġakob, Alla ħabbu lil Ġakob u waslu fejn kellu jwaslu permezz ta' dawn it-12 il-tifel li kellu imbagħad taħ l-art li qassama ma' dawn it-12 il-tifel u dawn kienu 12 il-tribù ta' Iżrael. Iżrael il-poplu ġdid ta' Alla imbena fuq dan il-bniedem qarrieq, fuq dan il-bniedem giddieb, fuq dan il-bniedem li dejjem kien jitlob maħfra lil Alla u jerġa' jaqa', jitlob maħfra lil Alla u jerġa' jaqa'. U nieqaf hawnhekk b'dan ir-rakkont għaliex anke dan iż-żwieġ id-batija li rat Rakel anka min naħa ta' oħta li taġ kemm kienet tgħid biha, kienet ġara qalba, il-jieli sħaħ kienet tibki fiħdan Ġakob. Għaliex jekk kienet tistennija minn għand kulħadd minn għand oħta ma kienx tistenna illi jġarrab dan l-imrar, dawn id-dispjaċiri. Imma l-imbira kiridna dejjem nippruvaw insolvu is-sitwazzjoni tagħna. Meta Alla jippjana illi anke bħala koppja Alla laqqana flimkien biex aħna inkomplu il-proġett li għamel Alla. U dan il-proġett li għamel Alla ma rridux inħallu x-xitan jaqarraqna bih. Għax anke jekk żewġek jiena kelli esperjenzi ta' żewġ żwiġijiet. Żwieġ minnhom li kien ilu mkisser u mfarrak 16-il sena. Kienu diġà bdew il-proċess tal-annullament ta' dan iż-żwieġ. 16-il sena mifrudin u ma' waħda u jibqat fidila. Ma marret ma' ħadd, inġabret fid-dar tagħha li huma kienu xtraw meta żewġu baqgħet magħha waħda hemmhekk ma' żewġ ulied li kellha. 16-il sena sakemm waqt eżerċizzi tar-randan kien qiegħed jismagħhom mal-ħabiba tiegħu fl-aħħar priedka idur fuq il-ħabiba tiegħu u qalla din l-aħħar darba li qegħdin flimkien. Dik il-mara għadha tistennini. U marħabti l-bib u din qisu qatt ma kien ħadnitu magħha bisitu għaltilu dejjem kont nemmen li inti l-weda li għamilt li tħobbni għad terġa' tiġi fiħdani. Kemm kienet titlob quddiem Ġesu sagramentat, devota kbira ta' Santa Rita, il-qaddisa tal-impossibbli, għalatila din il-grazzja. Żwieġ ieħor ta' mara li tant sofrit mir-raġel tagħha, speċjalment meta kienu għadhom fl-ewwel senten 3 snin ta' żwieġ, violenza fiżika, violenza anke psikoloġika ta' għajjir fuq il-familja tagħha li mi kapaċi għal xejn minn kollox. Xmaraċ din il-mara miż-żewġa. U kienet taf li qed jaqlibilha qed imur ma' dik u mal-oħra. Kien jiġu nies u jgħidula. Kellha 6 tfal, ta' 6 tfal.
ta' 6 tfal. U qalet imma jien lil dan nagħmel minn kollox biex li għadni nħobbu u li nibqa' nħobbu. Baqgħet marbuta ma' tfal għax kienet tħobb ħafna lit-tfal. Kienet tħobbhom ħafna lit-tfal. U rabbietom fil-biża' t'Alla 6 tfal. Baqgħu kollha kemm huma ħajjin. U kienu jaraw din il-vjolenza ta' missierhom fuq l-om u l-om baqgħet hemm. Illum il-ġurnata dan ir-raġel għax imbagħad meta nibdew inħossu l-artrite tikonna, il-pressjoni tippressa fuqna, it-sokkor telamola s-sema, il-kolesterol irridu naqtaw ħafna affarijiet mill-ikel tagħna, allura mbagħad nibdew ngħidu oj jiena m'għadniex ġon il-kajboj ta' inġabar beda jgħid ir-rużarju magħha fejn qatt ma kienet, inġabar u reġgħu sabu l-armonija d-dar. Illum qegħdin jgħixu flimkien, daħlu anke f'xi grupp tat-talb, ma fihom għax qataraħ u titkellem il-mara u tgħidlek dik il-maħfra li jintajtu lir-raġel kienet worth it. Kieku kien hemm xi liġi dakinhar kont nitilqu lil dan għax jien naf minn xi xaddini. Jien naf minn xi xaddini violenza fiżika serja. Imma kienu nies ta' fibra, kienu nies li qegħdin viċin ta' Alla. U marru jfittxu lill-Alla mhux lill-avukati, marru jfittxu lill-Alla biex jgħinu. U llum il-ġurnata t-tfal kollha qegħdin bil-familja, kollha bit-tfal, u kollha jgħidu l-kaqqas naħseb li nkisser il-familja tiegħi, jagħmel li x'jagħmel li żewġi. Għax jiena rajt li la ommi issapportiet lil żewġa lil missieri, jien ir-raġel tiegħi fejn missieri mhux xejn. Jagħmel li x'jagħmel li. U dawn li jeħtieġ li jkollna anke bħalma kellna fl-istorja tas-Samaritana. Illi n-nies iridu jisimgħu il-kliem sabiħ li aħna ngħidu. Imma fuq kollox iridu jaraw ix-xhieda tal-ħajja tagħna. Billi tiġġieled ma fiha xejn. Billi kolkom xi tajdu tagħmlu xi ġurnata jew jumejn, tagħmlu xi iktar imma bil-geddu ma fiha xejn. Ma ġara xejn daqshekk. Billi tiġġieldu u kif sa nirranġaw? Jekk taf li m'għandux sokkor ixtrilu xi ħaġa tajba, jien nafu. Imma mhux jekk għandu it-sokkor tixtrilu xi ċikkolata mimlija żbib ħalli tarqu iktar milli hu. Mhux hekk. Però m'għandna qatt naqtaw jiesna. Qatt m'għandna naqtaw jiesna. Jien nixtieq nispiċċa din il-laqgħa tiegħi magħkom illum b'episodju ċkejken sempliċi però għandu talima kbira. Ta' wieħed sultan illi ma tantx kien kapaċi wisq fit-tmexxija, però kull darba ġieħ żmien u kull darba li kien imur għal ġlied kien jitlef il-battalja u l-mara tajdu erġajt tlift. U jerġa' jiġi u reġa' tilef. Wara r-raba darba qabditu depression. Ma nafx x'inhi tal. Qabditu depression. Intefa' fil-kamra tiegħu jaħseb hekk. Inneħħi ninżel mit-tron, inneħħi il-kuruna li għandi u nitlaq. Il-mara tiegħu qaltu x'ħad tagħmel? Alla le nitlaq. U qiegħed jaħseb u jisseb u jaħseb u jġib il-min jaħseb. Kellu daqsxejn ta' vażun ta' ċeramika u jara nemla, tiela u tiela mbiri kalla din in-nemla u qed jaħseb fil-gwerra li tilef. U din in-nemla xi waslet fin-nofs. Fettillu. Jagħmel u jitfaħħa l-isfel. Għamlet vjaġġ Alla biss jaf kemm batit sakemm telat san-nofs. Qisu mhux hu. U din il-nemla bil-kalma kollha tarġa' tibda l-vjaġġ. X'intasal fin-nofs. Jerġa' b'subaħ iniżżilha l-isfel. Jerġa' iniżżilha l-isfel. Kieku kont ngħidlu din in-nemla kelmitu għal kos
daqsxejn ta' nemla u ma taqtax qalba u terġa' titla' mill-istess triq u terġa' tagħmel l-istess traġitt. U din hija xi ħaġa li nixtieq inħallilkom illejla. Għaliex kieku ma kienx il-perseveranza tas-Sammaritana, kieku ma kienx il-perseveranza ta' dawn iż-żwiġijiet bibliċi li jintrabtu mar-rieda talla, ma qatawx qalbhom għax il-qtieħ ta' qalb jiġi biss mix-xitan. Mhux biss ma qatawx qalbhom imma ħallew lill-Alla jaħdem fihom. Għalhekk il-Knisja tibqa' tgħidilkom u jiena magħha ngħidilkom. Ersqu spiss lejn is-sagramenti. Tkellmu spiss ma' Alla. Kunu midħla tal-kelma talla. Għaliex il-kelma talla hija bħal dik il-boxla li turini minn fejn għandi ngħaddi ħalli nsib il-ferħ u l-kuntentizza tiegħi fil-ħajja miż-żewġa. L-isfijiet qalulna hija bħal mappa. Mappa li mhux turina t-toroq biex jiena nasal fil-pajjiż jew fin-nazzjon, imma mappa biex jiena minna nasal il-kelma talla, nasal għal fejn hemm verament il-paċi, fejn hemm verament is-saltna talla. Alla jrid inissiljenna u jrid li aħna nżommuha fir-rabta ta' żwieġ din il-kuntentizza illi tagħna permezz tas-sagrament li dħalna għalih flimkien. Jalla l-Mulej jgħinkom u jgħin lilna u jiftħilna għajnejna biex il-valur tal-familja, il-valur ta' żwieġ ma ndakkruhx minn idejat barranin, minn fehmijiet tad-dinja. Għax Alla tagħna u Alla li għadu jagħmel il-mirakli. Anka żwieġ tiegħek mhux qiegħed f'siktu, mhuwiex ħelti, imma Alla jagħtik l-għajnuna biex iżommu ħaj sal-aħħar mument ta' ħajjitkom. Alla jtikom l-għajnuna anka biex din il-kelma twettquha f'ħajjitkom. Ikun infaħħar Ġesu Kristu.